Il-Partit Nazzjonalista jrid li s-sikjatrija ma tibqax fil-periferija tas-sistema tas-saħħa f'pajjiżna u li l-pjan biex dan iseħħ għandu jkun lilin mill-politika partiġana. Hekk qal il-kellim tal-Partit Nazzjonalista s-Saħħa Stephen Spiteri matul konferenza tal-aħbarijiet fejn tħabbru għadd ta' proposti li gvern ġdid nazzjonalista iwettaq fis-settur tas-saħħa mentali biex ikun gvern alternattiv b'viżjoni u bil-ġid komuni fiċ-ċentru. Stephen Spiteri qal li dawn il-proposti huma mirati biex issir ir-riforma meħtieġa li għandha tgħin lill-pazjenti u lil qrabathom, iżda wkoll lill-professjonisti u lill-NGOs li jirrappreżentawhom. Riforma tant mixtieqa, tant mistħoqqa, fil-fatt din hija x-xewqa, anzi il-karba ta' ħafna li qegħdin isofru minn xi forma ta' diffikultà fis-saħħa mentali tagħhom. Akkumpanjat mill-kandidati għall-elezzjoni ġenerali li ġejja Giulia Zara u Paula Mifsud Bonnici, Stephen Spiteri fakkar kif il-Partit Nazzjonalista iltaqgħu tkellem mal-stakeholders kollha involuti qabel ma preżenta dawn il-proposti lil poplu. Id-deputat nazzjonalista kompla li l-kura s-saħħa mentali għandha tingħata b'dinjità u bl-aħjar mod minflok it-telqa li la taħkem lil dan is-settur għal żmien twil. U għalhekk spjega li l-Partit Nazzjonalista jrid li din l-isfida tkun indirizzata bi ħsieb u bi pjan ta' għawmien u integrazzjoni li jsiru bis-serjetà. Min-naħa tagħha Giulia Zara qalet li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern irid jaħdem id fit mal-professjonisti biex is-servizz ikun aktar effettiv. Hawnhekk għandna naħdmu id fit aħna bħala edukaturi u anke flimkien mal-professjonisti fis-settur edukattiv u anka fis-setturi involuti fejn tidħol is-saħħa mentali. U Paula Mifsud Bonnici qalet li kull min qed jiffaċċja l-isfidi tas-saħħa mentali għandu jkollu dritt li jingħata l-kura fil-komunità għax tenniet li dawn l-aħjar mezz għal riżultati aħjar. Aħna nemmnu illi fil-kura tas-saħħa mentali tista' tkun aktar effiċjenti u tista' tilħaq aktar lill-pazjent jekk nagħtu dan is-servizz multidixxiplinarju fil-komunità. Fost il-proposti tiegħu, Gvern ġdid Nazzjonalista jara li jkun hemm kampanja edukattiva biex tineleb darba l dejjem l-istigma soċjali fil-waqt li jissaħħaħ il-Kummissarju tas-Saħħa Mentali u ssir konsultazzjoni attiva ma' service users u NGOs. Gvern ġdid Nazzjonalista jara wkoll li jkun hemm sikjatrija fil-komunità b'aktar ċentri ta' servizzi u taħriġ lit-tobba tal-familja, kif ukoll tim ta' sikjatrija li opera 24 sija kuljum u unit ta' kura immedjata għal min jiffaċċja dawn il-problemi. Minnaħa l-oħra għandu jkun hemm ukoll day centers għal persuni li ma jkunux jistgħu jaħdmu u sheltered housing bl-appoġġ ta' professjonisti fil-waqt li titwaqqaf fil-prattika ħażina li vittmi ta' dipendenzi perikolużi ikunu rikoverati fl-isptar mentali. Gvern ġdid Nazzjonalista jiżviluppa formularju li jaħseb għal ħtiġijiet speċifiċi tal-mart mentali u jwarrab mediċini ġeneriċi. U fil-waqt li jara li jsir sptar speċjalizzat integrat f'Mater Dei jalaq Monte Carmeli bħala sptar mentali u jbiddel is-sit fi spazju miftuħ għal pubbliku.